Il-bieraħ għamilna 749 tests fuq in-nies li kellhom is-sintomi u minn dawn ħarġu 7 li huma pożittivi. Qabżu il-200 il-każi pożittivi ta' COVID-19 f'pajjiżna wara li f'24 siegħa żdiedu 7 każi ġodda. Fosthom l-ewwel każ reġistrat ta' immigrant Niġerjan ta' 33 sena li jgħix fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar u każ ta' mara Taljana ta' 36 sena li kienet tqila u li riżultat pożittiva wara swab ta' rutina qabel ma daħlet għall-operazzjoni ċesarja. Pożittiva wkoll żagħżugħa ta' 23 sena li kienet taħdem fl-istess shift mal-ħaddiem tal-Lidl li kien ħareġ pożittiv aktar kmieni din il-ġimgħa. Min barra dawn it-3 każi li kollha kellhom trasmissjoni lokali kellna 4 każi oħra ta' trasmissjonijiet marbuta ma' safar. Dawn kienu raġel ta' 55 sena li ġie lura mir-Renju Unit, mara ta' 62 sena li ġiet lura mill-Awstralja via l-Ingilterra u mara ta' 28 sena li wkoll ritornat mir-Renju Unit fl-aħħar jiem. Dawn il-koll żammew mar-regoli tal-kwarantina. Raġel ieħor ta' 55 sena li ħass is-sintomi fit-23 ta' Marzu jagħmel parti minn nukleu li kien ittestja pożittiv aktar kmieni u huwa wkoll żamma l-kwarantina. Xarmin Gawċi qalet li l-pazjenti kollha jinsabu f'qagħda tajba u tat aġġornament dwar iż-żewġ pazjenti li kienu fl-ITU. Il-qagħda tas sitwazzjoni tal-pazjenti klinika ta' dawn il-każijiet ġodda li għandna huwa tajjeb ħafna. Fir-rigward tal-pazjenti oħra li kellna diġà notifikati, bħalissa għandna pazjent wieħed li għadu l-ITU, dik il-persuna l-oħra li kellna l-bieraħ marret lura lejn infectious diseases unit għaliex qalbet tal-aħjar, però dak il-persuna li kien qiegħed fuq il-ventilator għadu hemmhekk u għadu qegħdin nimmonitorjaw. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Xarmin Gawċi qalet li fl-IDU issa hemm 8 pazjenti u 16 pazjent ieħor jinsabu rikoverati f'St. Thomas Hospital. Mistoqsija speċifikament dwar persuni bil-COVID miżmuma fl-isptar Boffa qatt ma għamlet l-ebda referenza għal dan l-isptar. Dwar l-użu ta' maskri bħala protezzjoni fil-pubbliku, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li bħalissa pajjiżna qed jimxi mar-regoli tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa. Aħna bħalissa qegħdin nimxu mar-regoli ta' WHO li tgħidlek li l-maskli jintużaw f'dawk in-nies li għandhom is-sintomi jew inkella f'dawk in-nies li huma healthcare workers li qegħdin jieħdu ħsieb propju il-pazjenti fiswali tagħna. U allura hemmhekk però aħna qegħdin inkomplu nsegwu x'qiegħda tgħidilna l-Aqda Dinjija tas-Saħħa u anke kemm qed tkun l-effectiveness ta' ċertu miżuri li qed jieħdu ċertu pajjiżi oħrajn fejn qegħdin jagħmlu rakkomandazzjonijiet ta' l-użu tal-maskli barra l-healthcare system. Xarmin Gawċi insistiet dwar l-importanza li persuni li għandhom sintomi tal-virus ma jmorrux għax-xogħol. Fakret ukoll dwar il-ħtieġa li tinżamm id-distanza meta nkunu qegħdin f'postijiet pubbliċi bħal supermarkets.